Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Nġbanna hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqassa kemm aħna xortina tajba. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' Santa Bernadette Soubirous. Illum ukoll hija t-tielet dehra tal-Madonna ġewwa Lourdes. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għar-Ruħ Mario Oriva. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Int li rid mutalina fuq is-salib Kristu ħniena. Int li ġajf taħt il-triq tas-sema mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti sejjaħt lil Santa Bernadette Soubirous biex tgħix fl-imħabba perfetta u matul ħajjitha fitxet is-saltna tiegħek. Għamel li nitqawwew bit-talb tagħha ħalli nimxu ferħana fit-triq tal-imħabba. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Il-mulejra li l-ħażen tal-bniedem kien kiber fuq l-art u f'qalbu ma kienx għajr li jfassal il-ħażen il-jum kollu. U l-mulej sobiħ li kien għamel il-bniedem fl-art u sewwet qalbu. U l-mulej qal: inqaċċat minn wiċċ l-art il-bniedem li jien ħlaqt, mill-bniedem sal-bejjem, mill-ħlejjaq li jitkaxkru fl-art sa tjur tal-ajru, għax jien sobin li għamilthom. U Noè sab ħniena quddiem il-mulej. U l-mulej qal lil Noè: idħol int u darek kollha fil-arka, għax qudiemi jillilek sib ġust fost in-nies ta' dan iż-żmien. Mill-bejjem kollha safjin daħħal miegħek 7 pari, kull par ir-raġel bil-mara tiegħu. U mill-bejjem li mhumiex safjin par wieħed, ir-raġel u l-mara. U mit-tjur tal-ajru wkoll daħħal 7 pari, kull par ir-raġel bil-mara, biex jibqa' nisel fuq l-art kollha. Għax minn hawn u 7 ijiem oħra se nibaċċita fuq l-art għal 40 jum u 40 lejl u neqret mill-wiċċ kollu tal-art kull ħlieqa li jien għamilt. U Noè għamel skont ma ordnalu il-mulej. U malli għaddew is-7 ijiem beda nieżel l-ilma tad-dilluvju fuq l-art. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjali u ngħidu flimkien: il-mulej jibierek bislim il-poplu tiegħu. Bislim il-poplu tiegħu. Għatu lill-mulej u li talla, għatu lill-mulej glorja u qawwa, għatu lill-mulej il-glorja ta' ismu, qimu l-mulej fl-amara imqazza tiegħu. Il-mulej jibierek fi slim il-poplu tiegħu. Leħen il-mulej fuq l-ibħra, il-mulej fuq l-ibħra kotrana, leħen il-mulej bil-qawwa, leħen il-mulej bil-glorja, il-mulej ibierek bislim il-poplu tiegħu. Leħen il-mulej iżarma il-foresti u fit-tempju tiegħu kulħadd jgħid glorja. Il-mulej jaħkem fuq l-arar, isaltan il-mulej għal dejjem. Il-mulej ibierek bislim il-poplu tiegħu. Inqumu bil-wifqa. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti jgħid il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu u namru għandu. Alleluja, alleluja.
Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien id-dixxiepli insew jieħdu ħobż u ma kellhomx ħlief ħobża waħda magħhom fid-dgħajsa. Ġesu issihom u qalilhom: iftħu għajnejkom u qogħdu attenti mill-ħmira tal-Fariżej u mill-ħmira ta' Herodi. Huma bdew jgħidu bejniethom: dan għaliex m'għandniex ħobż. Ġesu induna u qalilhom: x'intom tgħidu bejnietkom li m'għandkomx ħobż? Għadkom ma ntbaħtux u ma fimtux? X'ebbużija tara għandkom? Għandkom għajnejn u ma tarawx? Għandkom widnejn u ma tisimgħux? Ma tiftakrux meta qassamt il-5 ħobżiet bejn il-5,000 ruħ kemm il-qoffa ġbartu mimlija bil-bċejjex li kien fadal? Qalulu 12. Meta qassamt is-7 ħobżiet bejn l-4,000 ruħ kemm il-qoffa ġbartu bil-bċejjex li kien fadal? Qalulu 7. U għadkom ma fimtux? Qalilhom. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Għanit kelma fuq il-qari tal-lum u kelma fuq id-dera u l-ħajja ta' Santa Bernadette. Bħalissa qegħdin naqraw siltiet mill-ktieb tal-Ġenesi. Mhijiex lettura kontinwa, qegħdin naqraw siltiet mill-ktieb. U l-lum qed jippreżentanna id-dilluvju u idaħħalna f'qoxritna. Jgħidilna dal-kittieb, jaħvista, jgħid Alla donnu dispjaċieħ mill-bniedem li kien ħalaq. Tant niżel fil-ħama, tant ħżien, tant qodos fil-ħażen. Kultant naħsbu ngħidu anke fi żmienna jgħod dan il-kliem. U Alla jiddispjaċieħ. Għax Alla mhuwiex tagħmel x'għamel xorta. Alla jiddispjaċieħ għall-bniedem meta l-bniedem ma jkun sew. U jiddeċiedi li jagħmel restart. Ara, hemm bżonn li l-bniedem jiġi f'sensieħ. Rakkont il-kittieb tal-Ġenesi qed jieħu tarif minn dan id-dilluvju kien diġà storja antika minn tal-Babiloniksi. Tajjeb, x'aktarx l-Ewfrat u t-Tigris kienu faru għarqu post kbejr. Tajjeb, u kabruha mad-dinja kollha. Dinja l-istorja. Imma l-bniedem jaħżien, il-bniedem għandu bżonn qisu jitbeżbeż kultant biex jiġi f'sensieħ. Imma Alla ma jikkastigax hekk. Ma jaqletx il-kulħadd. Noè li kien raġel tajjeb jara s-salvazzjoni. Alla jieħu ħsiebu. Is-silta tal-Vanġelu. San Mark qiegħed jirrakkuntanna episodju ieħor ta' Ġesu. Il-bieraħ rajna li San Mark qiegħed qisu jala il-bieb għall-Fariżej, riedu sinjal minn għandu, u San Mark jgħidilna Ġesu ma tridux sinjal intom, marru jippruvawh, marru jixxiequ sinjal ieħor. Għal xejn, ma jemnux Ġesu.
U San Mark illum iġibilna l-inkomprensjoni in-nuqqas ta' għarfien anki tad-dixxiepli. Din hija tema rikorrenti f'San Mark li ma jgħarfux lil Ġesu. Minkejja li Ġesu jagħmel daqshekk sinjali, daqshekk mirakli, jagħmel daqshekk eġubijiet, in-nies u anke d-dixxiepli ma jgħarfuhx. Fil-fatt illum jgħidulhom intom ma għandkomx għajnejn, ma rajtux kemm mirakli għamilt, kif għadkom ma jemmintux? U intom għadkom ma fimtux, jgħidulhom. Ħanejt kelma fuq id-dera tila d-dera ta' Fati, ta' Lourdes. Mela il-fama ta' d-deriet kienet bdet tikber. U n-nies bdew ixerdu l-aħbar. Qed jiġri xi ħaġa f'Passabjell, min qal ħaġa, min qal dawn huma deriet tax-xitan, min ħaseb li din hija xi dera ta' xi ruħ tal-purgatorju. Imma kien hemm oħrajn li qalu le, imma dit-tifla mhix qed tiżbalja. X'aktarx il-Madonna kelmita. U missier Om Bernadette, Luis u Franġisku ma ridux li Bernadette mur aktar lejn il-grotta ta' Massabjell. Anke l-awtoritajiet ma ridux tfal jeżqu l-hemmhekk. Imma dak li jkun ġej minn Alla ma jħasslu ħadd ngħidu. Kien hemm żewġ nisa, Signorina Antoinette u s-Sinjura Mie, u marru għand Luis u Bernadette għallura ħadd iġi t-tifla magħna. Aħna ħammorru Massabjell, ħadd iġi magħna. U ħaduha magħhom. Dawn kienu żewġ nisa tal-ħaqdiet ta' Marija u liet Marija, kienu nisa twajba, u Bernadette ħallita tmur magħhom. U kif waslu quddiem il-grotta, Bernadette intefet għal kubtajja u bdiet titlob. U ftit wara qalet ara kemm sabiħa, ara kemm sabiħa. Daw ridu kieku jiċċekkjaw, tajjeb, waħda minnhom xellet ċema, u l-oħra tagħta bajra u karta biex tikteb dak li tgħidilha l-Madonna. Imma l-Madonna warbithom dal-affarijiet. U talbet lil Bernadette biex tmut tiltaqa' magħha għal 15-il darba. Għal 15-il darba. Ara, biex tibni din ir-relazzjoni magħha, biex tgħidilha xi trid tagħmel, biex tagħtiha l-missjoni. Dawn huma d-deriet. Kif qed illum qegħdin niċċelebraw il-festa ta' Santa Bernadette Soubirous, din it-tifla li twildet minn familja fqira, familja fqira bil-kemm kellha fejn tgħix, tajjeb minn imur Lourdes imur anke fid-dar tagħha. Tifla marradija, tajjeb, tifla bla skola, imma għal għajnejn il-Madonna kellha qalb sabiħa. Aktar tard wara d-deriet din it-tifla tidħol soru, titbiet minn nies u hija mitfuna Nevers fi Franza. Għandha it-testament spiritwali sabiħ ħafna. Fit-testament spiritwali din Bernadette tirringrazzja lill-Alla tal-ħajja tagħha. Nirringrazzjak mulej li missieri kien fqejr. Nirringrazzjak mulej li missieri kien ivvizzjat. Nirringrazzjak mulej li tajt dak kollu li tajtni fil-ħajja tiegħi. Tolbu l-mulej illum biex jiftilna għajnejna għas-sejħat tiegħu u jagħtina l-kuraġġ biex narfu nagħmlu it-tajjeb.
Ħuti ħafna preokkupazzjonijiet ta' din l-art ma jħallunix nifhmu il-messaġġ ta' Kristu. Aħna niftakru f'dak kollu li l-Mulej għamel magħna, nitolbuha l-Knisja u għad-dinja kollha billi ngħidu: Għatina Mulej li naħalfuk fil-kelma tiegħek. Għatina Mulej li naħalfuk fil-kelma tiegħek. Sabiex il-Knisja tibqa' dejjem tfakkar il-bniedem fl-imħabba ta' Alla u turih li huwa dejjem preżenti fid-dinja nitolbu. Għatina Mulej li naħalfuk fil-kelma tiegħek. Sabiex dawk responsabbli jaraw fil-ġmiel tal-ħolqien lil Alla li ħalaq kollox tajjeb u jħallsuh minn kull qerda nitolbu. Għatina Mulej li naħalfuk fil-kelma tiegħek. Sabiex fil-waqt li nroddu ħajl lil Alla għall-ikel li dejjem jipprovdilna nagħrfu naqsmuh ma' dawk li ma għandhomx nitolbu. Għatina Mulej li naħalfuk fil-kelma tiegħek. Sabiex din l-Ewkaristija tkun l-aħbar ta' l-akbar ratti l-ħajr tagħna lil Alla l-Missier għal Ibnu Ġesu li jitmana bil-kelma u bl-Ewkaristija nitolbu. Nitolbuk Mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija tina li ma nwebsux qalbna fil-ħażen, imma niftħu għajnejna u niftħu id-dejna għas-sejħat li tagħmlilna nitolbu. Ismana, nitolbuk Mulej għal Papa Franġisku li jinsab fl-isptar għatih dak kollu li għandu bżonn fir-ruħu fil-ġisem nitolbu. Nitolbuk Mulej għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Għatihom dak kollu li għandhom bżonn, għatihom l-għajnuna tiegħek, għatihom il-grazzi li għandhom bżonn. Nitolbuk għal morda, kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet, kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, għal dawk li għaddejn minn mumenti diffiċli fil-ħajja biex ma jagħtux qalbhom mimma jafdaw fik nitolbu. Nitolbu wkoll għat-tfal u ż-żgħażagħ tagħna. Nitolbuk Mulej għall-katekisti u għall-għalliema. Għatihom li bħal Santa Bernadette ikunu doċli għas-sejħat li tagħmlilhom nitolbu. Nitolbuk għal pajjiżna u nitolbuk Mulej għal paċi fid-dinja nitolbu. U Alla dawwa li dlammijiet ta' qalbna biex fil-waqt li nagħrfu lil ibnek fil-kelma u fil-qsim tal-ħobs immorru ferħana nwasluh lil ħutna u li miegħek jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej dawn l-offerti li aħna għaddejja tiegħek tellajna fuq l-altari mqaddes fit-tifkira ta' Santa Bernadette ta' Subiru. Ħolna minn kull rabta tad-dinja
biex ma jkollniex ġiet ieħor ħliefek. Bi Kristu siedna il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Mister Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li jkonsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smewwiet, jixraq nfaħru lilek għal provvidenza tiegħek tal-għaġeb. Għax bija interġa' sejjaħ lill-bniedem għal dosija li fija sawwartu fil-bidu. U ddewqu minn issa d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu siedna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċitu. Is-smewwiet u l-art mimlija bi glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħajr ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, jinħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Mario Oliva li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-magħmudija miet fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jilxox ta' għal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' Santa Bernadetta Subiru, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu
il-kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missiena li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħalsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u laqda li jinti trid fija. Inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għarina. Mulej Ġesu Kristu minn Alla l-ħajja n-nur tiegħek ifret minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu ħejl id-dinja. Dan il-ġisem u t-tem qaddis tiegħek. Eħlisna meħtijiet kollha u minn kull ħasen. Żommni dejjem fidel lejn il-kmandamenti tiegħek. Dan l-ħaruf Talla, dan li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Ejnu bil-wiefa bħala ringrazzjament wara tqalbi ngħidu flimkien ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħaresni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġew waħdanek il-qani biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. Mulej bil-qawwa ta' dan is-sagrament mexxina bla qiegħda fit-triq ta' mħabbtek fuq l-eżempju ta' Santa Bernadetta Sobiru u kompli l-opra tajba li bdejt fina sa ma temma għal jum ta' Kristu Ġesu ibnek li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Ħanejdu dawk it-tlieta avamarijiet li talbet il-Madonna stess minn dan is-santwarju nofruhom għal persuni u għal min nixtiequ nitolbu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħażtek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Sliem għaliko Verġni mqazza, int li dert li l-Bernardina ġewwa l-grotta min tal-ħodes biex imħabtek hemm turina. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria.